Infetaħ il-jum bil-bnazzi, sema jkħal. Ix-xemx bħal żammet lura milli tagħmex u ż-żiffa ħelwa warbet il-ftit weraq li kien mitluq mal-art, safran għal-mejjed. Kien Mejju, ix-xahar tal-wart u tal-Madonna, bleli ilesti biex iroddu l-art, dak li nżera fihom ħafna qabel, u issa kien misjur frott tal-kulħadd. Ringiela twila ta' fratelli jżommu f'idejhom xema tqatta' jew inkella salib bejn żewġ lanterni. Kienu riesqa lejn tar fir-raħal f'purċissjoni siekta. Ġo qalbhom kien hemm tħeġġeġ l-istennija bħal mara li waslilha żmien biex teħles u l-emozzjoni rikbet fuq lubitha. Hekk, il-fratelli u d-devoti frassa stennew li tfeċ qudiemhom dik l-istatwa tal-Verġni Mbierka liebsa kollha l-abjad. Faxxikħal għadda kollu, tħares lejhom, titbissem bħalma tbissmet f'Massa Bjell.